Din is-sena l-Premju għall-Arti għandu xejra differenti, għal xiex għandu xejra differenti. In-nominazzjonijiet għall-Premju għall-Arti 2026 organizzat mill-Kunsill Malti għall-Arti jinsabu miftuħa sal-1 ta' Settembru u interessanti nfakru li għall-ewwel darba in-nominazzjonijiet infetħu mingħajr kategoriji prestabbiliti sabiex imbagħad il-kategoriji jiġu mfassla skont ir-realtajiet tax-xogħol sottomessu bekk jingħata l-ispazju mistħoq u l-istruttura denja tal-varjetà u kwalità tal-proġetti artistiċi li qed nassistu għalihom f'Malta llum il-ġurnata. Aktar informazzjoni bħal dejjem tista' tinkiseb minn artscouncil.mt, iżda biex tispjegalna f'aktar dettall inħallu f'idejn Marjangela Vassalla. Bħala l-Kunsill Malti għall-Arti, anke issa bil-pubblikazzjoni ta' Strateġija 2030, il-Kunsill dejjem irid jikber għandu t-taqsima l-film lokali, għandu l-internazzjonalizzazzjoni bħala direttora tal-ieħ ukoll, ħassejna l-bżonn li l-Premju għall-Arti jinfirex b'tali mod illi wkoll jara dawn il-kategoriji fih. Fil-fatt din is-sena il-Premju għall-Arti għall-ewwel darba m'għandux kategoriji, jiġifieri n-nies jistgħu jinnominaw ix-xogħol artistiku favorit tagħhom b'mod vera sempliċi b'Google Form fuq is-sit tagħna artscouncil.mt, hemm il-linji gwida kemm bil-Malti u kemm bl-Ingliż, kemm jimlew din il-formola sempliċi biex ikunu jistgħu jinnominaw ix-xogħol artistiku favorit tagħhom. Kulħadd jista' jagħmel nominazzjoni, anke tista' tinnomina lilek innifsek ix-xogħol tiegħek. L-iskadenza hi l-1 ta' Settembru sa nofsinhar. Minħabba illi kellna ħafna feedback pożittiv ħajerġa' jibda jsir kull sena. In-nies li jkunu preżenti fis-serata ikollhom enerġija vera sabiħa, kulħadd jissapporti għal xulxin u dik xi ħaġa sabiħa li naraw fis-settur tagħna li kulħadd qiegħed hemmhekk għal xulxin. U apparti minn hekk il-Premju għall-Arti qed jiċċelebra l-eċċellenza f'dan is-settur sewwa, imma apparti li qed jiċċelebra l-eċċellenza wkoll qed jirrikonoxxi kemm hu importanti s-settur kulturali u kreattiv fit-tessut mhux biss tradizzjonali ta' ħajjitna, imma b'mod in ġenerali fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Għax l-ammont ta' xogħlijiet diversi li jiġu nominati minn xi ħaġa sempliċi għal ġoraħal kif ukoll għal xi ħaġa fuq skala nazzjonali u dak huwa sabiħ tal-Premju għall-Arti għax bis-saħħa tiegħu nkunu nistgħu naraw verament ix-xogħol li qed isir fis-settur.